Nsemmilkom u nistidinkom għall-ewwel programm Xarabank Online. F'edizzjoni online tal-programm Xarabank, iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista għalkemm mhux flimkien f'dibattitu tqabdu kemm felħu u għaddew il-botti fl-eqqel ta' ġrida oħra għat-tmexxija. Fl-isfond li l-Viċi Kap Nazzjonalista u Feles Tadalija, Robert Arrigo, wiet il-flus lil kull gazin nazzjonalista Bernard Grech għalhekk. Tinsiex Pep, jien l-underdog. Jien l-għandi fidejja l-finanzi tal-partit, l-għandi fidejja l-propieta tal-partit, l-għandi fidejja l-istrutturi tal-partit, jiena ġej minn barra. Minna l-oħra, Adrian Dalija tkellem dwar Bernard Grech bħala l-kandidat tal-fazzjoni li qed tagħmel il-ħsara u trid teqirdu, dik ta' Simon Busuttil. Bernard Grech mhux Bernard Grech waħdu imma intqal pubblikament fil-gazzetti f'negozjati li saru biex pratikament huwa ir-rappreżentant magħżul ta' numru ta' parlamentari tagħna illi ġejjin mill-passat tal-Partit Nazzjonalista u allura il-faċċata għalkemm ġdida qed tirrappreżenta il-Partit Nazzjonalista pre-2013. Lil ta' Busuttil, primarjament lil Jason Azzopardi, Dalija diġà urih il-bib ta' barra. Meta però jkollok sitwazzjoni illi minn ma jridix laqda. Inut li tibqa' tajt irrid laqda bil-kliem bil-paroli meta jkun hemm xi ħadd li qed jaħdem kontrija. U allura id-dikjerazzjonijiet konsistenti gideb fabrikazzjonijiet illi jsiru jagħmlu dik ir-relazzjoni totalment inaċċettabbli u allura bniedem irid jimxi l-qudiem. Ġifieri imma dak tajt li ma tridux il-Jason Azzopardi. Naħseb iddikjaraw diversi drabi l-pożizzjoni tiegħu b'dak li qal, b'dak li xerred, b'dak li insinwa. Diġà konċar, iva le ma jistax ikollu post fi grupp li nkun qed imexxin. Dalija kompla jsemmi l-ostakli li sab u li ħallewlu ta' qablu, primarjament Simon Busuttil. Nibda nsemmilek ostakli, sibt ostaklu pereżempju li kien hemm partit b'issues problemi finanzjari kbar. Intant Bernard Grech ġie mistoqsi anki dwar il-kwistjoni tal-abort u qal li jivvota skont xi jkun. Kif tivvota? Jien naħseb li nivvota skont il-pożizzjoni li jkolli għax altru tkun Prim Ministru u altru ma tkunx Prim Ministru. Fuq il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, Bernard Grech ma ntebaħx li l-Parlament, kemm il-Gvern u l-Oppożizzjoni, diġà ivvutaw favur li dan il-proġett isir. Ma ftakarx ukoll il-Partit Nazzjonalista wiet il-mina f'żewġ programmi elettorali u mbagħad kejjel b'xiber l-istess partit li jaspira li jmexxi billi qal li ftit xhur qabel l-elezzjoni dan il-proġett jiġi mwiet imbagħad jintesa'. Sissa fuq il-min enna nisimgħu mhux 20 ta' snin naħseb 30, 40, 50 sena. U sissa għada ma materializzax ruħha. Issa ovvjament tiġi elezzjoni 3 xhur qabel nibdew insemmuha din għamilni anke meta il-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern. Lill-membri parlamentari Ewropej David Casa u Roberta Mezzola mill-fazzjoni Busuttil, Bernard Grech iddefendihom meta jivvotaw fuq Malta. Ma nix tgħidilha li qed jivvotaw kontra pajjiżhom, Pep. Jien ma naqbilx u ma naċċettax li l-MP qed jaħdem kontra Malta. Din hija klixé. Imbagħad fil-programm Dalija reġa' nfexx jattakka lil dawk li jridu niżluh u tefa' botta anki lil Lawrence Gonzi li ġie rapportat li flimkien ma' Luis Gallia qed imexxi l-kampanja ta' Bernard Grech. Imma maċċettawx illi jien xi ħadd ġej minn barra, xi ħadd ġdid, nkun il-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-istess nies ironikament illi issa l-ewwel qalu li jridu contest open għal-kap tal-partit. Mbagħad ftehmu bejniethom biex jikkonvinċu l-kulħadd ma joħroġ għal din il-kontest, ħalli jażlu huma lil min joħroġ. Imma x'partit irridu aħna illi kull sena jkun hemm elezzjoni. Naċċertaw illi ma mmorrux lura għal dak il-partit ta' qabel 2013 illi tant nazzjonalisti telquh. F'waqt li Adrian Dalija qal li kien hemm min b'konvenjenza taħ pariri ħżiena, Bernard Grech qal li jekk imexxi hu il-partit lil Dalija itih qasam biex ikun kellim tiegħu. Sepp li xi minn daqqiet flok imxejt mal-konvinzjonijiet tiegħi mal-istint tiegħi, forsi smajt wisq minn dawk li forsi kienu politiċi konvenzjonali. Jien naħseb li bla dubju jista' jkun anka shadow ta' aspett jew ieħor fil-shadow cabinet.